Se nibqgħu niddefendu l-eluf ta' postijiet ta' xogħol fis-settur finanzjarju wara li l-Gvern kisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u qiegħed serjament jipperikola l-postijiet ta' xogħol meta mhux jimplementa b'serjetà azzjoni konkreta kontra l-ħasil tal-flus. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq Net FM. Flok il-Gvern ħada bis-serjetà, flok il-Gvern qal isma' dan huwa settur importantissimu. Ħanara kif nagħmel biex minn kollox nirranġa ħalli ngħaddi tal-eżami. Le, kummenti min-naħa tal-Ministru li qed jgħid iwa da mhux kull pajjiż għandu xi ħaġa, mhux kulħadd għandu problemi ta' ħażil ta' flus. Jiġifieri, in-nuqqas ta' rispett, in-nuqqas ta' evalwazzjoni ta' xi jfisser diġà jagħmel ukoll dannu ikbar. Għax inti jekk ma tgħaddix minn eżami, l-ewwel ħaġa ma tagħmel għalfejn ma ddejtx, xirrid nagħmel biex nirranġa, kif ħan irsisti biex darba oħra żgur jien xi ngħaddi. Ir-rapport tal-Manival huwa l-aħħar minn sensiela ta' rapporti li kkundannaw lill-Gvern li ħataf l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna u ma jieħux azzjoni konkreta biex isaħħaħ il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u dan b'riperkussjonijiet fuq setturi kbar l-ekonomija ta' pajjiżna pas-servizzi finanzjarji u l-iGaming. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' juri lill-Gvern fejn qiegħed jagħmel ħażin u mhux se jieqaf jagħmillu pressjoni sabiex jieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn, dan biex naċċertaw li r-reputazzjoni tagħna terġa' tissaħħaħ filwaqt li nuru mad-dinja kollha li f'pajjiżna hawn min jinteressaħ mir-reputazzjoni tagħna u mill-eluf ta' postijiet tax-xogħol. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-istatistika qiegħda turi li l-pagi f'Malta kienu l-inqas li żdiedu fl-Unjoni Ewropea u dan meta l-Gvern jibqa' jiftaħar bis-surplus li mhux qed jasal għand kulħadd. Mela inti għandek kirjiet illi pratikament fuq medda ta' 5 snin irdupjaw. U da jafa kulħadd mhux qed ngħiduha, aħna mhux qed nipprovaw nbeżżaw, hekk ġara. Imbagħad għandek il-pagi illi minn 1000 telgħu 1010 euro. Dil 10 euro fix-xahar effettivament x'sassarraf meta inti tara il-range kollu, il-firxa kollha tal-prodotti tas-servizzi tal-essenzjali illi jolew. Jekk nieħdu l-kirjiet biss, assolutament mhux se jlaħqu. Iż-żgħażagħ tagħna, l-anzjani tagħna, il-ħaddiema tagħna, assolutament. Adrian Delija qal il-mudell ekonomiku tal-Gvern li kabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni bla pjan qed joħloq diffikultajiet kbar. L-istatistika qed turi li pajjiżna għandu l-ar kwalità tal-arja fl-Ewropa kollha u iżjed Maltin jinsabu mħassbin bit-tibdil fil-klima. Adrian Delija qal il-Partit Nazzjonalista se jagħmel l-ambjent priorità u ċ-ċentru tad-deċiżjonijiet fis-setturi kollha f'dik li tissejjaħ circular economy. Bekk biss jista' jkollna żvilupp sostenibbli.